Id-dikjarazzjoni li għamel Abela fil-Parlament ħolqot kaos sħiħ fil-Labor. Li dwar il-Bord tal-Paċi u maħna neskludu xejn. Anka jekk maħniex qed neskludu li nissieħbu u waqqas qed ngħid li se nissieħbu, jiġifieri. U għamilta għandna stedina informali, iva. Huwa ċar li Robert Abela għadu ma ddiskutix dan il-pass delikat għal pajjiżna u din it-tema lanqas ġiet imresqa quddiem il-Kabinet fi kliem sempliċi mexxa waħdu kif ikkonferma s-Segretarju Parlamentari Melkin Pola Ġużgalja f'kummenti barra l-Parlament. Taħseb li Malta għandha tidħol fil-Bord tal-Paċi ta' Trump? Ifimni, jien qabel ma jkun hemm diskussjonijiet jekk fil-każ kif suppost bejnietna kollha mhux se nikkumment ovvjament għax naħseb ikun prematur li jekk mistoqsija nirrispondi kiena bħalissa. Huwa evidenti li dan il-klabb internazzjonali li ħoloq Donald Trump ġab miegħu qasma fil-Grupp Parlamentari Laburista u l-Kabinet ta' Robert Abela. Mhux bil-fors kull ħaġa li jkun qed jitkellem mal-ewwel iġib grupp parlamentari jġib ħafna affarijiet u niddiskutu, però mhux kull ħaġa li jkun hemm abbokkament jiġri hekk. Il-termini li qed tevalwaw għall-Bord tal-Paċi x'inhu? M'għandix kummenti x'ngħaddew. M'għandekx kummenti? Diskussjonijiet interni ovvjament mhux ħaniżvelhom miegħek. Inti taqbel illi nissieħbu iva jew le? Il-Prim Ministru għal għadu qed jevalu. Jiena ovvjament nitkellem wans li kulħadd inkunu qegħdin fuċi waħda u risposta waħda. Jiena naħseb illi bħalissa l-aħjar strateġija tkun dik li wieħed jevalwa l-affarijiet. Jien naħseb li ċittadini Maltin u Għawċin għandhom ikollhom fiduċja sieħa fid-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Internazzjonali kif ukoll fil-Prim Ministru Robert Abela. Grazzi. Taqbel imma? Taqbel? Il-karattru ta' Trump huwa affidabbli biex iġib il-paċi madwar id-dinja. Jimmixieta biex noqgħod tiddiskuti il-karattri. Il-fatt li Robert Abela qed jikkunsidra l-istedina ta' Donald Trump bla ma ħadd ma jaf x'inhuma l-kundizzjonijiet marbutin magħha ġibdet kritika anke minn esponenti veterani tal-Labor fosthom Evarist Bartolo u l-President Emeritu Mary Louise Colero Preka. Anke Jason Mikallef esprima tħassib tiegħu filwaqt li l-Kunsill Studenti Universitarji wissa lill-Gvern biex ma jmurx lejn dan il-pass.